Fil-qrati ċivili hemm 9571 kawża pendenti. Minnhom hemm 1318 li huma differiti għas-sentenza li fil-maġġoranza assoluta tagħhom ilhom differiti għas-sentenza inqas minn sentejn. Minn dawn il-kawżi differiti għas-sentenza però fl-ewwel ta' Jannar li għadda kien hemm 43 kawża li kienu ilhom jiġu differiti għas-sentenza aktar minn 6 snin, f'każ minnhom għal 12 sena sħaħ u ieħor għal 11 sena. Dan kien kompletament inaċċettabbli għaliex jitfadaw l-ikraħ fuq il-ħafna xogħol tajjeb li qed isir mill-membri tal-ġudikatura u l-professjoni legali. Il-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali fakkar li biqbil mal-ġudikatura u l-amministrazzjoni tal-qorti sar eżerċizzju sabiex blajnuna tal-avukati mal-qrati li ġew introdotti għall-ewwel darba f'Ottubru sabiex jgħinu fir-riċerka u preparazzjonijiet tal-imħalfin fil-kamp ċivili ser jiġu deċiżi dawk il-kawżi kollha li ilhom jiġu differiti għas-sentenza. Mill-bidu tas-sena l-hawn jiġifieri f'inqas minn 6 ġimgħat diġà ġew deċiżi 14% minn dawn 43 kawża, inkluż il-kawża tal-ibel li semmit riċentement fil-mezzi tax-xandir. Il-bqija tal-kawżi huma differiti għal dati speċifiċi matul frar stess, Marzu u anka Mejju, u wieħed se jkun qed jistenna riżultati pożittivi. B'dan il-mod imbagħad tkompli tgħid l-istqarrija wieħed ikun jista' jiffoka fuq kawżi li ilhom għas-sentenza bejn is-sentejn u inqas minn 6 snin. Il-poplu bekk ikompli jingħata titjib fis-sistema tal-ġustizzja u jiġi indirizzat baqa' lill-wirt negattiv li dan il-gvern wired fis-settur. Dan hu l-mod ta' kif wieħed iwassal riforma l-aħjar fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja ittemm tgħid l-istqarrija.